Mis-sena d-dieħla pajjiżna mistenni jilqa' madwar 300 student Russu li se jiġu Malta biex jistudjaw korsijiet ta' livell għoli. Dan l-influss ta' studenti huwa riżultat ta' ftehim iffirmat f'Mosca bejn il-kumpanija Maltija Domain Academy u l-Università Nazzjonali tar-Riċerka Russa. Nicholas Kallus, chairman ta' Domain Group, spjega x'wassal dan il-ftehim tal-Akkademja Maltija ma' dik li hija meqjusa bħala waħda mill-ikbar universitajiet fir-Russja. Din l-università madwar sen ilu iddeċidiet li ċertu courses tagħha high-end courses tixxiftihom x'imkien l-Ewropa. U bi pjaċir ngħid li din l-università finalment iddeċidiet fuq Malta. U tibda tagħmel dawn il-courses in partnership magħna bħala Domain Academy. Kallu sostna li t-taqtija l-ftehim mal-Università Russa kienet bejn diversi pajjiżi Ewropej. Il-fatturi ewlieni kienu ovvjament Malta toffri ċertu opportunitajiet fosthom anka li Malta hija ċentru ta' eċċellenza fl-edukazzjoni. Il-ftehim kien iffirmat fil-preżenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat u iż-żjara uffiċjali tal-kontinġent Malti fir-Russja.